Il-ħamis filgħodu kien iffirmat qbil dwar fond ta' €1,800,000,000 li bih il-Kummissjoni Ewropea se tgħin lil 23 pajjiż Afrikan biex jiksbu aktar stabilità u jelbu l-isfidi li qed jaffaċċjaw. Wieħed il-mexxejji Ewropej resqu lejn il-mejda biex iffirmaw il-ftehim li finalment kien iffirmat mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Bl-isem Emergency Trust Fund for Stability and Addressing Root Causes of Irregular Migration and Displaced Persons in Africa, dan il-fond huwa maħsub li jaħdem fuq il-kawża tal-immigrazzjoni regolari. Dan il-fond se jibbenefikaw minnu 23 pajjiż minn madwar l-Afrika fosthom uħud magħrufa magħna minħabba l-kriżi tal-immigrazzjoni bħal Somalia u l-Eritrea, kif ukoll oħrajn qrib tagħna bħal Marokk, l-Alġerija, it-Tunezija u l-Libja. Il-Kummissjoni Ewropea għarfet li f'ċerti pajjiżi u reġjuni Afrikani hemm sfidi demografiċi, stress ambjentali, faqar estrem, tensjoni interna, istituzzjonijiet dgħajfa u nuqqas ta' riżorsi bħall-ikel. Problemi li waslu għal ġlied, kriminalità, radikalizzazzjoni u estremiżmu kif ukoll migrazzjoni regolari u traffikar ta' persuni. Għaldaqstant l-an ta' Trust Fund huwa li joħloq stabilità fir-reġjuni u jgħin fi maniġjar aħjar tal-immigrazzjoni. Fost il-proġetti li jistgħu jseħħu permezz ta' dan it-Trust Fund hemm programmi ta' opportunitajiet ta' xogħol, taħriġ ta' diversi tipi, tisħiħ tas servizzi tal-ikel, saħħa, edukazzjoni u ambjent, kontroll tal-migrazzjoni u l-ġlieda kontra traffikar tal-immigranti, titjib fil-governanza u l-prevenzjoni tal-konflitti, tisħiħ tal-liġi u l-ġlieda kontra radikalizzazzjoni u l-estremiżmu. F'dan il-fond Malta se tkun qed tikkontribwixxi b'250,000 euro.